The Mayo Group joffri servizzi f'diversi oqsma, fostom hemm it-turiżmu, il-finanzi, l-informatika u l-infrastruttura. Il-grupp qiegħed ikompli investi u fost oħrajn dan sar bil-ftuħ ta' ċentru tekniku ġdid li jiġbor fih tliet kumpaniji li speċjalizzaw fit-teknoloġija. Iċ-ċentru kien inawgurat mill-Prim-Ministru Joseph Muscat it-tnejn filgħodu u l-investiment għalih laħħaq il-miljun euro. Waqt din l-inawgurazzjoni l-Prim-Ministru Joseph Muscat tkellem dwar l-importanza tas-settur privat għall-ekonomija tal-pajjiż. Żied jgħid li fil-budget għas-sena 2015 mistennija jitħabbru numru ta' inizjattivi biex is-settur privat ikollu aktar rwol attiv fl-ekonomija tal-pajjiż. Saħaq ukoll li jrid jara li s-settur privat jingħata l-għajnuna u l-opportunità biex ikompli jikber. Dwar xejn li l-negozji bħal tagħhom ikomplu jikbru tkellimna mal-kap ta' Demajo Group Anthony Miceli Demajo. Ma naqsitx referenza għat-raħħis fil-kontijiet tal-enerġija. L-inizjattiva tal- li ħajroħħos il-charges tal-elettriku, speċjalment fuq l-industrija, se joqtuna ħafna, joqtuna pozittivament. Setejna f'kull settur, għax f'kull settur naħlu ħafna enerġija, speċjalment fl-industrija. L-industrija għandna fabriki bu level, għandna l-main lead partners fil-cruise liner terminal, bolliri, għandna ħafna restaurants hemmhekk, bolliri. Il-fatt li se tolqot daw l-nies kollha li qegħdin f'dak is-settur li aħna nikrulhom il-postijiet se tolqot lilna wkoll bħala kumpanija. Dwar il-kumpanija Demajo Group, il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li tul iż-żmien din komplit tikber u tiddiversifika. Faħar il-mod kif illum din il-kumpanija qed issaħħaħ is-servizzi tagħha barra minn xtutna, speċjalment f'pajjiżi fin-naħa ta' fuq tal-Afrika. Dwar l-investiment fl-uffiċini ġodda, il-kap ta' Demajo Group qal li dan l-investiment jikkumplementa l-istrateġija tal-gvern biex tikber u tkun żviluppata aktar l-industrija diġitali.